ċidur ma sejjer. Ma struttura li bdejna nsemmu naqra illi jekk jiena pereżempju għandi update issa għal-mod tal-kelma nieħu xi ħaġa illi naf illi mhix daqshekk ta' għajnuna għall-bidliet li rrid nagħmel jien għal mod ġib idejat. U naf illi din mhux f'waqta, mhux floka, ġifieri jiena qed noħodha din minħabba l-emozzjoni. Li jiena per eżempju bored, li jiena kuntent ħafna, li jiena imdejjaq ħafna. Hemmhekk ħanagħti l-lok, illi kull meta ħoss dawk l-emozzjonijiet, jiena nsib li żvob tiegħi flikel. U hemmhekk li l-moħħ qed nagħlmu għax moħħna qisu tifel żgħir. Illi meta ħanibda nħossni hekk, taf biex ħassejtni naqra aħjar b'dak klikel. Ftit wara nafu lkoll illi possibilment jew probabilment iħossu iktar gilt. Inħossni iktar qara xamilt bidi għax xaqta. Zek ma problema li fil-verità kellemu solvej ċej. Tajjeb biex il-problema il-boarding baqgħu. L-istruttura mela ta' daw in-nies illi jagħmlu l-progress u jżommuh x'nifhmu bih bħala struttura. Struttura jiġifieri illi inti tikkrea guidelines għalik innifsek. Hawnhekk pereżempju jiena u Mark insemmu tip ta' guideline popolari ħafna. Guideline tfisser disciplina wkoll. Tista' seħlu li trid. Jiena seħlu guideline. Għal sempliċi raġuni, illi jisma. Inqas goffa l-kelma. Jistajku, għax jina għandi vizzju, għek, jisa dik għan it-kelmu. Illi jina għandi guideline, illi jisma, jina nikol bejn nofsinhar u tmieta filgħaxija. Qabel kċina maluqa, wara kċina maluqa. Ħalli mhux jien qed nara ripita kar filgħaxija u qed innaqqar għax m'għandix nagħmel bidi. Jew jiena mhux filgħodu qed nieħu xi dabbi l-cookie and cream. Bl-iskuża li qed nieħu l-kafe ta' cappuccino, jekk ħa nieħu l-kafe, nieħu l-kafe iswed, pereżempju. Mela jiena qabel nofsinhar ħa nixrob drinks li huma zero kaloriji, wara tmienja drinks li huma zero kaloriji, il-ħabib tagħna still water, sparkling water, kafe iswed, ta' iswed, li wara tmienja jiena neqleb fuq decaffeinated, ma nieħux kafejna wara t-tmienja ta' filgħaxija speċjalment, għaliex? Għax dak kapaċi jtellef mill-irqad. L-irqad huwa ħinsa grossant għax jekk jiena marqax biżejjed l-għada hemm tendenza li nkun aktar nervuż, hemm ċans iktar inkun irritat, hemm ċans iktar illi tiġi lebliba li nisfoga u binqas enerġija u hemm ċans tkellem nifanga aktar. Mela, vedik hija struttura li jiena għandi ċertu regoli.